intemmint ħafna fl-Ewropa, sintendi il-karriera tiegħek tixedda. Għalfej kont temmen daqshekk fiha? Għaliex naħseb li kellna bżonn niftħu moħħna naqtaw dat tribalizmu li għandna l-pajjiż, ninfetħu għal-modernità tal-Ewropa għal ħsieb ħieles. Jiena nistgħu ma naqblu xejn fuq argument, fuq dit-tazza, fuq dal-imbit, fuq dil-birra, sorry. All right, imma niddiskutu fuqha, inti tipprova tippruva li dil-birja tajba u jien ngħidlek li ħażina. U xorta ma nispiċċa inti traditur, għax inti dina birra Maltija, kif tista' tgħid li ħażina? Aħna għandna hekk illum. Ma nistgħux niddiskutu tajjeb u l-ħażin għaliex Malti. Jew għaliex barrani. Allora barrani ħażin, il-Malti tajjeb, le, ejja niġġudikaw fil-merzi. Ta' ħsieb ħieles, għalfejn iktar ikkampanjajt biex Malta tidħol fl-Ewropa? Għalfejn kont daqshekk attiv? Demokrazija, trasparenza. Inti almenu għandek proċess, Parlament Ewropew huwa proċess bid-difetti kollax, difetti hemm kemm Alla ħalaq, imma li tini jien għandi l-possibilità jien Malti llum li nagħmel petition il-Parlament Ewropew. All right? Jien għandi meta hemm flus li qed jintefqu ħażin tal-Ewropa, jien nista' mur għandi il-prokuratur, il-prosekutura nazzjonali llum propju waqt li qed nirrikordjaw, għamilt rebħa kbira jien. Jina tiftakar tal-Marsa Junction, kont kelli ġew fidejja il-WhatsApps u l-emails ta' Jorgen Fenek ma' Maltin u ma' Torok u hemmhekk rajt kemm sar affarijiet li ma kellux isir. Mort għand Gafa, kont naf diġà li da mhux se jagħmel xejn. Mort iltqajt miegħu? Ma tqajt miegħu le biex daħluni l-pulizija qatt ħaduili u tawni riċevuta li ħadewli, received. Kelmek Gafa lura? Ma tarax qatt. Imma jina xkon naf, 10 tim, qabel kon ġamort l-Europa, montant l-Olaf, li hija l-uffiċċju investigattiv tal-Unjoni Ewropea. Ovvjament għaf għamil xejn, f'sena u nofs, però il-prosekutur issa ħarġet xi 3 xhur ilu mandat ta' sekwestru tal-beni palma ħareġ fuq Joseph Muscat tal-Vitals. Sewa. Ħareġ fuq Fredrika Zoppardi li ġi l-kuġin tiegħu, miżżewweġ il-kuġina ta' Joseph. All right, biex inħabba l-Marsa Junction. Didik il-prosekutur fakkarni x'tisema ta' Eva Kovasi. Eva Kovasi. Li tmexxi li ma' uffiċċju fakkarni? European Prosecutors Office. Iġifieri issa lejġi. Li ġiet Malta ma li qalet li provat isiplajnuna tal-pulizija u kulħadd biex ta' kienet jitnejjek bija bil-Malti. Tibgħu jibgħata minn Kajfaran Pelatu. U dik is-sistema li kieku jien riforma li inti taħdem bil-fors bil-Pulizija Maltija. Allek m'hemmx rieda minnaħa taċ-ċif tal-Pulizija Maltija li jindaga, tagħmel lek iktar diffiċli. Dik hija xi ħaġa li kieku inti b'kassola fl-Ewropa hija xi ħaġa li jimporta liha biex dal-European Prosecutors Office jista' jaħdem anke pulizija oħrajn. Pereżempju, why not? Mela tlaqna.